Is-sitwazzjoni tal-qatt f'pajjiżna hija waħda stabbli u fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-ekonomija Maltija qiegħda toħloq ix-xogħol. Stqar dan iċ-Chairman tal-Jobs Plus Clyde Caruana f'intervista ma' One News u spjegalna kif jiġi kkalkulat il-qatt f'pajjiżna. Għallinna li hemm żewġ sistemi ewlenin, dik ta' reġistru li hu mħaddem mill-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ l-ITC u l-Labour Force Survey ikkalkulat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fuq in-naħa l-waħda għandna il-Labour Force Survey li qed jurina l-qatt f'pajjiżna huwa stabbli u wkoll fost l-inqas fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra ir-reġistru tal-ITC sa minn Awwissu tal-2012 kienet juri ċertu żidiet ma dan kollu dan l-aħħar beda jinżel. Kellimna iktar fid-dettall dwar ir-reġistru tal-ITC. Ġifieri l-żieda li kien hemm fir-reġistru tal-ITC fil-fatt kienet hija attribwita għal nies li ilhom jirreġistraw aktar minn sena. Ġifieri mhumiex nies li tilfu xogħolhom dan l-aħħar, iż-żieda mhux hemmhekk qiegħda, imma fir-rigward ta' nies li ilhom jirreġistraw aktar minn sena. Ta' wkoll stampa tal-qatt meta mqabbel mal-ħolqien tax-xogħol. Filwaqt li kwalunkwe livell ta' qatt wieħed irid jara kif ser inaqsu, però madankollu l-ekonomija Maltija qiegħda toħloq ix-xogħol. Tant kemm hu hekk illi minn Jannar sa Awwissu kellna fost l-akbar żidiet ta' kemm inħolqu jobs fl-ekonomija Maltija. Fil-fatt stqarrija tal-Gvern tikkonferma li l-Gvern qed jaħdem għal ħolqien tal-impjiegi u f'dawn l-aħħar 10 xhur inħolqu medja ta' 19 impjieg kuljum, filwaqt li l-Malta Enterprise sal-aħħar tal-2013 approvat 80 proġett ġdid, b'35 minnhom b'investiment dirett barrani. Dwar il-każ tal-Aero Farm, il-Gvern permezz tal-Ministru Chris Cardona qal li qed jaħdem biex dawn il-ħaddiema li qegħdin friskju li tilfu l-impjieg jinstabilhom xogħol alternattiv.